rapport fu dialogu soċjali f'Malta, in-nota kemm id-dialogu soċjali f'pajjiżna u għabsaħtu bis-sem tal-Gvern minn ħaddem u l-ħaddiema. Intqal li dialogu soċjali ilu għaddej f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 30 sena. Waqt Business Breakfast ġew ippreżentati setta rakkomandazzjonijiet fafur it-tisjieħ tad-dialogu soċjali f'pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali, Carmelo Abela, Semma li t-tip li sar fil-mod kif jahdem il-Kunsil Malti għall-Izvilup Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Għawn semma kif permess ta' working group specializzati temi korrenti jieġu ndirizzati. Grif pajizna diġa għanna dialogu soċjali b-saxtu, pero li inkunu kritiċi ta' dak li għanna biex tajm intajbu. Għanna tradizzjoni tradizjoni li ma' xwis fit-tul, bieħtu jħor 30 sena ta' dialogu soċjali formali kif nafuħ naħseb ikun wasal izmin li neżaminaw dak li għanna l-lum biex inkomplu n-tejbu un saħħu dialogu soċjali pajizna Il-Ministru għabela appella li l-imsihba soċjali sabiex issa jihdu bis serjeta il-sugġetta t-tibdil fil-klima għanke fuq livell Ewropew permessa l-European Green Deal. Minna għataxħa il-kabżgottif ta' Servizzi Ewropej f'Malta, Mende Falzon, għalet kif l-entita' governativa li t tkun involuta fid-diskussjonijiet dwar kif proposti ta' leġiżlazzjoni Ewropea taffettwa l-interessi tal-korpi kostituiti.